Dan hu Andrew li għall-ewwel darba fi 8 snin daħal bil-pass fil-klassi. Moment li ftit ħasbu li se jseħħ hekk kif it-tifel twieled bil-kundizzjonijiet ta' spina bivita u skoljosis. Iżda dan ma setax iseħħ mingħajr l-appoġġ kontinwu tal-kelb Iljo li mexxa mal-passi ta' Andrew, viżibilment ferħan u sodisfatt li għall-ewwel darba qed jarah jimxi. Għall-aħħar 8 snin, Andrew kien imur minn post tal-ieħor b'siġġu tar-roti, hekk kif il-kundizzjonijiet tiegħu jikkawżaw li s-sinsla tad-dar ma tiżviluppax sew. Dan b'riżultat li wieħed kważi ma jkollux sensazzjoni mill-qatt l-isfel, tant li jifferm diffiċli jimxi bħal kull persuna oħra. Let News iltaqa' ma' Andrew li qalilna kemm ħassu kuntent mal-ewwel passi li jagħmel fl-iskola tiegħu San Andrea. Għal kull ħaġa li jagħmel, Andrew qatt ma jaqta' qalbu dejjem determinat biex jasal fejn jixtieq. Fil-fatt, minkejja li qed għandu biss 8 snin, it-tifel qed jimmira għal professjoni partikolari. X'tixtieq issir la tikber? President ta' Malta. U l-iktar ħaġa li jħobb, bla dubju ta' xejn l-annimali li tant qed jgħinuh matul dan il-vjaġġ. L-klieb li dejjem kienu hemm għalih iżda anke żwiemel, hekk kif il-horse riding jgħinu biex iżomm il-bilanċ. Ħseb il-żwiemel, il-lizards, il-klieb, kważi l-annimali kollha. U anke tal-ġungla. Biex jimxi, Andrew kellu bżonn krozzi magħmulin apposta lih u apparat ieħor b'sapport għal saqar. Is-suċċess għal dan il-mument speċjali għal Andrew wasal wara jiem twal ta' fisjoterapija li bdiet tingħatalu minn mindu kien għadu biss tarbija. Andrew jixtieq li jkun indipendenti u bekk dan kien l-ewwel pass għall-libertà, kif jispjegalna aħjar missieru Chris. Inna dejjem bit-terapi minn mindu kważi kellu ġar u wasalna għal dal-punt biex hu jkun jista' flok jimxi just bħala training exercise jew therapy exercise issa jibda jimxi biex imur minn kamra l-oħra. Ma jistax jonqos li ħut Andrew, Amy u Alex ikunu dejjem ma' ġenbu jagħtuh l-appoġġ biex jibqa' miexi l quddiem anke jekk dan ġieli ma jkunx daqshekk faċli. Ommhom Rachel għaltilna li l-importanti li wieħed iżomm ottimist. Għana mhux il-fatt, fis-sens kieku ma setax jimxi ma kienx se tkun problema, tifel tagħna jibqa'. Però l-fatt li jara illi jista' jimbotta lilu nnifsu biex jagħmel xi ħaġa ġdida li mhux ħafna nisemnu li kapaċi jagħmilha, dik għalina xi ħaġa importanti ħafna. U fuq kollox, Rachel b'messaġġ ta' kuraġġ għal bina Andrew. Ma jaqta' qalbu ħaqat li jibqa' jipprova għax dik hija l-iktar ħaġa importanti, li l-ħajja mhix faċli, l-importanti li tiġġildilha.